L-Istitut Malti għall-Istudji Turistiċi fetaħ uffiċjalment il-kors f'livell ta' Masters fl-Immaneġġjar tal-Ospitalità Internazzjonali. Dan il-kors qed isir f'kollaborazzjoni mal-Emirates Academy of Hospitality Management u huwa mqassam fuq sena u nofs u se jiffoka fuq diversi aspetti li jmissu mas-settur turistiku fosthom dwar kif jiġu organizzati attivitajiet, kif jaħdmu l-lukandi u l-etika fid-dinja tan-negozju. Il-Kap Eżekuttiv tal-ITS, Carlo Mikallef, spjega li l-għan tal-Istitut huwa li jkompli ħareġ aktar nies fis-settur turistiku sabiex it-turist ikun jista' jgawdi minn servizz aħjar li jwassal għall-esperjenza isbaħ f'pajjiżna. Qal li l-ITS għaddej b'ħidma biex joħloq spazju li jintuża bħala dormitorju għal studenti barranin li jiġu jistudjaw f'dan l-istitut. U dan il-kors tal-MBA li ħajkun offrut kemm full-time kif ukoll part-time, tkun offrut għal dawk li għandhom il-kwalifiki akademiċi. Kif ukoll għal dawk li għandhom esperjenza fl-industrija, li jkollhom 10 snin esperjenza f'ċertu livell, li jistgħu jidħlu għal dan il-kors ħalli jiksbu it-tarif l-edukazzjoni kif ukoll il-kwalifika neċessarja. Il-Ministru għat-Turizmu Konrad Mizzi spjega li l-għan tal-Gvernu li jkompli tejjeb is-servizzi tal-ospitalità offruti f'pajjiżna sabiex jiġu attirati aktar turisti ta' kwalità li jħallu aktar flus. Il-turizmu jrid jikber b'mod sostenibbli sal-pass li jmiss huwa li fis-sitt snin li ġejjin nattiraw f'pajjiżna turisti li jhom fuq iktar flus. Biex dan iseħħ għandna viżjoni għal 2025 li hija bbażata fuq titjib fir-rotot u diversifikazzjoni tar-rotot, niċċeġġa data marketing u anki business traveler, niffokaw ukoll fuq il-prodott tagħna, fuq l-events u fuq l-enforcement u l-fl-aħħar nett li jkollna ħaddiema li joffru servizz tajjeb. Mizzi spjega wkoll li bħalissa l-ITS se tħareġ numru ta' ħaddiema barranin fit-turizmu biex is-servizzi tal-ospitalità f'pajjiżna jkomplu jikbru u jissaħħu. U qal ukoll li l-Gvern qed jaħdem biex jibdew jissaħħu aktar swieq ta' turizmu minn barra l-Ewropa fosthom mill-Istati Uniti u l-kontinent Asjatiku. Iva naħseb is-settur ta' turizmu qed jiddiversifika ruħu fil-fatt din is-sena kabbarna ħafna. Il-turizmu mill-Istati Uniti, per eżempju, mill-Ġappun, mill-South Korea. Biex inti eżempju wieħed, is-South Korea għamilna promotion campaign flimkien mal-marketing tal-MTA. U ġibna wkoll ġurnalisti minn dal-pajjiż f'Malta. U f'temp qasir minn 2000 turist din is-sena tlajna l 10,000 turist mill-Korea t'isfel. Dawn huma turisti li hawn fuq iktar flus, qed narawhom ukoll fit-triq tal-Belt, ta' San Ġiljan u anki tal-villaġġi turistiċi tagħna u anki fil-villaġġi li forsi mhumiex magħrufin għat-turizmu per qed joffru esperjenza sabiħa lihom ukoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.